Fuq ix-xandir tal-Istat, jekk xejn is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li bħal kap irid jibża l-postu ħareġ l-adab tiegħu għall-attakk interni minn diversi fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista. Id-Deputat Nazzjonalista u dak li ħareġ u għal Delija tax jifhem li minn ġewwa hemm min qed iperreċ il-qasma interna. Qed titperrex barra u li qed tintuża. Tul il-programm anzjuż x'ħajġi mistoqsi u jħares lejn il-karti qudiemu, Clyde Puli tefa' botta lejn il-naħa l-oħra fiħdan il-Partit Nazzjonalista stess. Għax Alla ħares nibdew nitfgħu isħab u t-tebat fuq xi ħadd biex jaqbdu jirżenti. B'din id-dikjarazzjoni fakkar fost l-oħrajn lil Simon Busuttil li bit-tebat fuq ismu tħalla xorta fil-partit anke jekk qabel ġimur il-bib ta' barra. Fuq kollox, spikka l-istess lingwaġġ jiebes tal-kap lejn dawk li qed ikomplu jaqsmu l-Partit Nazzjonalista bl-inkwit intern. Ma kif kont qed ngħid jekk dawn il-leaks huma leaks malinni. Biċċiet minnhom b'intenzjonijiet malinni. Lajjiet b'intenzjonijiet malinni. Xi wħud malinnement jużawh għal kwistjoni politika esterna. Mistoqsi jekk il-kap Adrian Delija u x'lest joqa' tal-vot ta' fiduċja bħalma għamel Lorenz Gonzi meta affaċċjat bl-inkwit intern li kellu, Puli saħaq li Delija m'għandux għalfejn jagħmel dan minkejja li għandu allegazzjonijiet serji fuq rasu fosthom dawk ta' ħasil ta' flus minn ċirku ta' prostituzzjoni f'Soho. Saħaq li wara Mejju se ssir xi ħaġa li ma saritx wara l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Wara l-elezzjoni ta' Mejju li jmiss, issir xi ħaġa li ma saritx wara l-elezzjoni ġenerali li għaddiet, nagħmlu rapport tat-telfa u mbagħad naraw għaliex kienu l-veru raġuni tat-telfa. U minn hemm isiru deċiżjonijiet. B'din id-dikjarazzjoni, Clyde Puli tax jifhem li wara Mejju se jtiru l-irjus ta' dawk li bħalissa irridu jumiljaw u jtajru ras il-kap nazzjonalista Adrian Delija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.